It-tifel ta' 10 snin kien regolarment għadda tmiem il-ġimgħa fl-appartament toħtu s-seb tagħha. Ir-raġel li huwa mill-Marsa u li għandu 23 sena kien ikkundannat l-snin ħabs fuq traffikar ta' droga u sentejn oħra fuq każ preċedenti. Fil-qorti ġie spjegat li fil-jiem li għaddew il-pulizija seret taf koppja żagħżugħa li jgħixu f'appartament f'Tal-Pjetà li kienu qed jitraffikaw id-droga. It-tnejn il-pulizija daħlet f'dan l-appartament biex tagħmel tfittxija fil-preżenza tal-koppja biex taħrab lill-pulizija l-koppja ta' id-droga lit-tifel. Iżda dan inqabad kien ħireġ borża f'idejh. F'dil borża ant it-tifel kien hemm mal-45 gramma kokaina. L-avukat Stefano Fillet jitkellem ma' One News dwar x'inhi l-liġi fejn jitlu reati illi wettqu minuri. Tfal bejn 9 u 14 sena il-liġi tgħidilna illi f'każ li dawn it-tfal jagħmlu xi ħaġa b'ħażen, ġifieri b'intenzjoni ħażina, jistgħu jinsabu ħatja ta' reat, però il-pena hija li tiġi inflitta f'dan il-każ hija pena żgħira ħafna. L-isem tal-ħatti mhux qed jixxandar biex tkun protetta l-identità tat-tifel. Il-ġenituri tat-tifel kienu msejħa fid-depo tal-pulizija. Iżda x'responsabbiltà dawn seta' kellhom meta l-każ ġara waqt li binhom kien taħt il-kustodja ta' oħtu u s-sieħeb tagħha. Biex il-ġenituri jkunu responsabbli għall-emil tat-tifel, trid issir il-prova illi dan ir-reat seta' ġie evitat kieku il-ġenituri użaw aktar kawtela. Jiġifieri f'każ pereżempju fejn it-tifel jagħmel xi att kriminali mingħajr l-għarfien u l-kunsens tal-ġenitur tiegħu da ma jġibx miegħu neċessarjament ir-responsabbiltà tal-ġenitur. Iż-żagħżugħ mill-Marsa sar reċediv b'sentenza mogħtija mill-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera. Għal ħati der l-avukat Arter Azzopardi.